Għaddej b'ritmu maġġel xogħol ta' restaw li jinsab għaddej fuq il-ħitan storiċi li jinsabu tul passaġġ antik fuq it-Żuntir tal-Bażilika ta' San Pawl ir-Rabat. Dawn ix-xogħlijiet bdew f'Ġunju tal-2022 huwa maħsub li jitlestew sal-aħħar ta' Lulju ta' din is-sena. Dan il-proġett huwa wieħed mill-10 proġetti magħżula taħt l-iskema tal-Kunsilli Lokali. Il-proġett ġie propost mill-Kunsill Lokali tar-Rabat u x-xogħlijiet kollha inkluż id-dokumentazzjoni tas-sit, l-applikazzjoni tal-permezz tal-ippjanar u l-interventi kollha sussegwenti fuq is-sit saru mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr. Il-Perit Stephen Pulis li kien ingarigat minn dan il-proġett spjega x-xogħlijiet li qed isiru li fost oħrajn jinkludu it-tindif tal-ħitan storiċi kif ukoll tneħħija ta' graffiti, tikħil u kisib is-siment. Ix-xogħol kien jinkludi wkoll tindif u konsolidazzjoni tal-istatwi tal-ġebel, skulturi u motifi skolpiti li tqedu simmetrikament fuq il-ħitan. Barra minn hekk saru mill-ġdid il-gastri u l-iskultura tal-ġebel ornamentali li kienu ntilfu maż-żmien. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus saħaq fuq l-importanza li jkompli x-xogħol biex jiġi attirat aktar turiżmu reliġjuż lejn il-lokalità. Is-Sindku spjega li dan il-post kien fi stat li jintilef imma bis-saħħa tax-xogħol li qed isir minn dawn il-ħaddiema se jkun jista' jerġa' jitgawda. Inħares il-qudiem biex dal-proġett nagħlquh ħalli jitgawda ħafna mill-poplu Rabti, però fl-istess ħin l-ammont kbir ta' turisti li jżuru din iż-żona. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli dan ir-restawr ikompli jixed id-determinazzjoni kontinwa tal-Gvern li jibqa' jippreserva l-wirt nazzjonali ta' pajjiżna. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll membri tal-Kunsill Lokali tar-Rabat u l-Arċipriddu Joe Mizzi.